Mary Louise Colejro Preca qalet li bħal poplu l-Partit Laburista huwa nkwetat issa li anke l-kap eżekuttiv ta' Mater Dei qed juri tħassib fuq is-sostenibilità tas-servizzi tas-saħħa. Qalet li f'Ġunju li għadda f'intervista fuq ġurnal lokali, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar kien esprima dan it-tħassib. Bħala partit, żgur it's not on li aħna jkollna li nikkontemplaw, mhux li ssir li nikkontemplaw li s-sistema tas-saħħa tagħna tkun bil-flus. Il-mod ta' kif ħalla s-sistema tas-saħħa tiddilapita ruħha matul dal-aħħar snin diġà introduċiha bażikament il-sistema bil-flus. Il-kelliema ewlenija tal-Partit Laburista dwar is-saħħa qalet li huwa biss il-Partit Laburista li jista' jiggarantixxi saħħa b'xejn u ta' kwalità. Hija qalet li l-problemi fis-sostenibilità ġejjin minn nuqqas ta' pjanar u l-politika bla direzzjoni tal-Gvern. Mary Louise Colejro Preca elenkat lista ta' proposti li baqgħu qatt ma ġew implementati. Fosthom l-istima ta' kemm hija l-ispiża tal-konsum tal-enerġija fl-Isptar Mater Dei. Qalet li fiċ-ċentri tas-saħħa fejn dan diġà sar, ir-riżultati juru li din l-ispiża tista' titnaqqas b'37%, iżda l-Gvern baqa' ma implementax ir-riżultati. Qalet li anke fl-Isptar Boffa xogħol li jista' jsir mill-impjegati stess qed isir minn ħaddiema li qed jinġibu minn barra. Colejro Preca referi tar-rapport ikkummissjonat mill-Gvern fl-2004 biex ifassal politika ta' żvilupp sostenibbli fil-qasam tas-saħħa li kien jgħid li l-Gvern għandu jiffoka aktar fuq kura primarja. Iżda l-Gvern baqa' ma implementax dawn il-proposti. Hija qalet li jeħtieġ li jkun hemm politika ta' prevenzjoni li tiġbor kollox fiha.